Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Intrefa u bibin, infetħu intom bibin ta' dejjem, ħalli jidħol is-Sultan tal-Glorja. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb, ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Inti Mallem tajjeb tagħna mulej ħnina, inti s-Sultan rebbieħ tagħna Kristu ħnina, inti l-ħajja tagħna mulej ħnina, iħinna lina li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu il-Qudisja b'suffraġġju tal-Mejjed Karmenu Azzopardi. O Alla inti ħares lejn il-bniedem imwaqqaf fil-jasar tal-mewt, u għoġbok tifdih bil-miġja ta' ibnek il-waħdini. Għatina nitolbuk li kiblu milta kollha nistqarru li jusar bniedem bħalna, hekk ukoll nissieħbu miegħu il-feddej tagħna, ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix fi saltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samuel. F'dak iż-żmien Anna tellet il-bina Samuel magħha fid-dar tal-mulej f'Silo. Ħadet magħha gendus ta' 3 snin, 1000 tqieq u żaq imbit, u marret bit-tfajjel magħha. Hemm qatlu l-gendus u resqu t-tifel quddiem Eli u qaltlu: Nitolbok Sidi, daqskemm int ħaj, Sidi, jien dik il-mara li kienet wieqfa hawn ħdejk titlob lill-mulej.
Għal dan it-tifel kont tlabt u l-mulej laqa it-talba tiegħi u tani li tlabtu. U issa jiena se nagħtih lill-mulej il-jiem kollha ta' ħajtu u kemm idum ħaj ikun tal-mulej. U qiemu lill-mulej hemmhekk. Il-kelma tal-mulej. Ferħet qalbi bil-mulej, ferħet qalbi bil-mulej, ferħet qalbi bil-mulej, intrefet ras il-mulej, iddiħaq fommi bl-edewwa tiegħi għax fraħt bis-salvazzjoni tiegħek, ferħet qalbi bil-mulej. Tkisser il-qaws tal-qawmien u d-dajfin tħażmu bil-ħila, l-imxebbejn bil-ħobs inkrew u ma baqgħux jitħabtu l-imġewħin. Il-mara bla tfal wildet 7 u dbilet il-mara b'ħafna tfal. Ferħet qalbi bil-mulej. Il-mulej jibbat il-mewt u jagħti il-ħajja, inizzel fl-imwiet u jtella. Il-mulej jifaqqar u jagħti il-ġid, ibaxxi u jolli wkoll. Ferħet qalbi bil-mulej. Iqajjem mit-trab lill-imsejkin u l-fqajjar jerfgħu mill-miżbla u jqiegħdhom mal-kbarat biex jirtu tron ta' ġieħ. Ferħet qalbi bil-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. O Sultan tal-ġnus, ġebla tax-xewka tal-Knisja, ejja u salva l-bnedmin li jint għamilt mit-trab. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien qalet Marija, ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu jifraħ falla s-Salvatur tiegħi. Għax hu xeħet għajnej fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva minn issa l qudiem kull nisel jibda jsejjaħ li ħinja. Għax is-Setan jagħmel mija ħwejjeġ kbar qaddis u l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wara l-qawwa ta' driegħu xeret il-dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u olla ċkejknin. Mela b'kull ġid lil kull minnu bil-ġuħ u l-onja bagħthom il-barra b'xejn. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu bħalma wiet lil missirijietna b'risk Abraham u nislu għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu ħsieb qasir fuq il-Vanġelu. Mela eżiż dan huwa l-itwal diskors ta' Marija li nsibu fl-Evanġelju. Diskors li Marija tenniet quddiem Eliżabetta. U propju dan huwa wieħed mit-tliet kantiċi li nsibu fil-bidu tal-Evanġelju ta' San Luqa. U allura b'dan il-kantiku Marija tfaħħar lill-Alla u ssejjaħlu is-Salvatur tiegħi. Kemm huwa sabiħ dan it-titlu li rridu nagħmlu ħtana illum. Alla huwa is-Salvatur għalija. U allura dan nista' intennieh biss kemm il-darba nibqa' naraf dak li l-mulej qed jagħmel miegħi ta' kuljum bla ma jistħoqli. Importanti ħuti li jinfaħru lill-Alla ta' kuljum bil-kliem u bl-emiltana. Kemm hija ħaġa sabiħa u ta' min xandara li meta tiftaħ għajnejk filgħodu tgħidlu grazzi mulej ta' din l-għodwa ġdida li int sliftni mhux mertu tiegħi imma mertu tiegħek. U allura importanti ħafna li dak li qalet Marija li żammitu s-Salvatur tagħha Ġesu Kristu ikun ukoll is-Salvatur tiegħi.
U allura importanti ħafna dak li aħna nitolbu fis-salmi x'ngħidulu. Faħru l-isem il-mulej, faħruh għaddejja tal-mulej. Mena lill-Alla infaħru mhux nidej bih. Il-mulej infaħru bil-kliem mhux nipprova nagħmel ħsara. Importanti ħafna fil-ħajja tagħna li jekk inġibu l-preżenza t'Alla quddiem għajnejna f'kull ma nagħmlu u f'kull ma ngħidu, żgur li kull ma sa nagħmlu tajjeb u sa nagħmlu sewwa bil-wieqfa. Bil-ferħ tal-fqajrin tal-Bibja li jafdaw biss fil-qawwa t'Alla li jisalva, ejjew nifirħu fil-mulej li jagħmel ħwejjeġ kbar ma' kull min bħal Marija u għaxkejken u umli, nitolbuh b'tama kbira u ngħidulu: żur il-poplu tiegħek mulej, żur il-poplu tiegħek mulej, biex il-Knisja taqdi l-missjoni tagħha fost il-fqar ta' żmienna mingħajr biża' mis-setana u bla kompromessi ma' min irid ifixkel il-għażla nisranija għal foqra. Nitolbu: żuru il-poplu tiegħek mulej, biex inti tniżżel mit-tron il-prepotenza tagħhom lil dawk il-mexxejja politiċi li jaħkmu bit-terrur u bl-inġustizzja. Nitolbu: żur il-poplu tiegħek mulej, biex il-foqra tintraddilhom id-dinjetà u jiġu mħarsa id-drittijiet tagħhom. Nitolbu: żur il-poplu tiegħek mulej, biex bħal Marija aħna wkoll infaħruk għal ħniena kbira li inti turi magħna f'kull mument ta' ħajjitna. Nitolbu: żur il-poplu tiegħek mulej. U fl-aħħar nagħmlu t-talba personali tagħna. Mulej Alla tagħna, bl-interċessjoni ta' Marija, il-Verġni f'qajra ta' Nażaret, xerret il-ħniena tiegħek fuqna u għatina l-biża' qaddis tiegħek biex niċċelebraw bil-ferħ lill-fqajrin il-miġja ta' Kristu ibnek li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li wniedma qoddimek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti widnu btiegħek. Itolbu ħuti biex dan is-sakrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Qalbna qawwija fit-tjubitek mulej, nersqu bl-offerti tagħna lejn l-altar imqaddis. Saffina bil-grazzja tiegħek biex nitnatfu bil-qawwa tal-istess misteri li bihom qegħdin naqduk bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ikollhom kien raddulek ħajr bi Kristu Sidna.
li lo ħabru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-om verġ nistenitu bl-akbar roża. Ġwanni ħabru b'tifħir meta qorob u reħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-misterju tat-twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 Muli Alla tal-eżerċiti, smetu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ola tas-smawiet, birek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-smawiet. Qaddis, tassew inti mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġraddi l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu jxorbu minnu bil-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna namlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontan nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqoftan Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Carmen Wazzopardi li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel kif huwa bil-Magħmudija mitfibnek u bħal ibnek. Ekku kol fibnek u bħal ibnek jirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irbieħ li m'għandhomx min jitlob għalihom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-bir tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzu Malla Marija, ma' San Ġosep Żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
بكريستو ما كريستو وفي كريستو jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-Missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil mnoħa tjalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u li ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek. Dan huwa Kristu, il-ħaruf talla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
Gloria lil-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lil-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lil-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Għamel mulej li aħna niksbu l-qawwa tas-sagrament li beħt qarbilna biex meta jasal is-Salvatur tagħna jista'inna mmorru nilqgħuh b'mejjel xierqa u naqilgħu ilena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Infaħru lil-Marija tal-Alla u tal-bnedmin nannula l-izbaħanja bil-fer taqlu b'safin Marija ħanina min qalbna nitolbuk għallimna dejjem iżjed tawlidek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.